Anna Grek hija rebbieħa tal-Premju Volontira fl-Edukazzjoni Adulta. Anna tagħmel ħafna xogħol ta' volontarjat u bosta drabi sservi ta' pont ta' solidarjetà bejn ġenerazzjonijiet differenti, speċjalment ma' persuni li ma kellhomx l-opportunità illi kellha jifiċkunita biex titgħallem. Anna kienet fost 9 persuni fi 8 kategoriji illi ġew rikonoxxuti għal ħidma tagħhom waqt it-tieni edizzjoni tal-EPL Awards, attività li tittella mid-Direttorat tal-Kurrikolu tal-Tagħlim tul il-ħajja fih dan il-Ministeru tal-Edukazzjoni. F'kummenti ma' One News, Anna esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan ir-rikonoxximent. Il-ħoss li ġejt apprezzata għax dawn affarijiet li inti tagħmilhom behind the scenes, allura ħadd ma jkun jaf x'inti tagħmel, kultant kienu jgħidulu kif ma titħallas, le, jiena mhux tagħmlu biex nitħallas, jiena inħoss li hemm xi ħaġa li nista' nagħti. Hija qalet li bil-ħidma li qed issir qed tingħati opportunità lil min ma kellux li jitgħallem. Ħafna drabi qed ikonna unaccompanied minors li jgħiduli Anna qatt ma żammejt lapes f'idejja. Arra dikka kienet li llum ħassejt li tat sodisfazzjon. Qalet li minkejja rikonoxximent li jingħatat hemm ħafna oħrajn li jagħmlu xogħol volontarju f'diversi oqsma u li x-xogħol li jagħmlu b'tant dedikazzjoni ma jidirx. Ġifieri hemm ħafna volontarja li jagħmlu ħafna xogħol, ħafna ħjar milli nagħmel jiena. Jiena fil-ftit li stajt jiena għamiltu u nħoss li tajt xi ħaġa. U hemm ħafna li jagħmlu da xogħol li aħna ma nafux bihom. Is-Sinjura Grek temmet tgħid li permezz tal-ħidma li qed issir qed joħorġu fil-beraħ bosta talenti li kienu moħbija u tinstab grata li permezz ta' dan il-proġett se tettejn lil ħadd ieħor.